20 membru mis-servizz tat-tifita n-nar tal-Ghana jinsabu f'pajjiżna għal taħriġ intensiv mal-membri Maltin tal-Protezzjoni Ċivili. It-taħriġ beda matul din il-ġimgħa u mistenni jiġi fit-tmiemu nhar it-tnejn. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emmanuel Psajla spjega kif dan it-taħriġ qiegħed jingħata l-ewwel darba lill-membri tat-tifita n-nar tal-Ghana. Ejna bil-bażiku b'hemm fuq houses, kif tiftaħ minn ħosa l-oħra, kif tarma meta jkollok fires daqsxejn ikbar. Mbagħad għamilna introduction tal-fire behavior u dynamics tal-fire kif jaħdem in-nirien minn dawk tajnihom kors apposta. Tajnihom ukoll l-użu tal-breeding apparatus, kif inhu l-apparat xi trid tagħmel, kif trid tibżalih, kif trid tieħu ħsiebu. Fuq kollox kienet opportunità tajba għal membri tal-Protezzjoni Ċivili. Ħadna esperjenza aħna wkoll, l-esperjenza li aħna n-nistana qed jitgħalmu issa wkoll jgħallmu dak illi nafu nitnaddu aħna lil ħadd ieħor u benefikajna għaliex inti qiegħed taqsam l-idejat ma' xulxin. Il-membri tat-tifita n-nar tal-Ghana għamlu simulazzjoni dwar l-operazzjoni li għandha ssir meta traq bil-fjuwil ikun qiegħed jaqbad. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela żaru d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar. Huma jiltaqgħu mal-membri taż-żewġ dipartimenti taż-żewġ pajjiżi tkellmu dwar aktar kollaborazzjoni ta' dan it-tip.